Kontratta akwa meġuplilkom minn Atlas Insurance u McDonald's. Isser ta' tajba li telespettaturi kollha ta' TVM2 segwaċi tal-programm Kontrattakk, nilqakom għall-aħħar programm f'din l-iskeda, l-aħħar programm għal dan l-istaġuni 2013-2014 kull bidu ovvjament għandu tmiem programm li biex jiraq ukoll se janalizza dak kollu li ġara mill-lat tekniku amministrattiv fil-kampjonat UEFA ta' taħt 17-il sena, però fit-tmiem ukoll l-istaġun nitkellmu u nanalizzaw it-timijiet nazzjonali u investa wkoll tal-futur ta' timijiet nazzjonali. Timijiet nazzjonali mhux dak qabis iżda wkoll tim nazzjonali taħt il-21 sena u biex jiraq ukoll referenza lejn dan it-tim li qed tibni wkoll MFA fuq it-tim tal-proġett Soldano. Miegħi fl-istudjows nilqa' liż-żewġ mistiedna residenti minn tlieta li kellna dan l-istaġun, Xavier Darmanin u Stephen Azzopardi, nsellmilkom grazzi talli aċċettajtu tiġu wkoll f'dan il-programm wara din il-triq twila li bdejna mill-ewwel ħadd Ottubru nilqgħu wkoll il-direttur tekniku fiħdan iċ-ċentru tekniku tal-MFA Robert Gatt, issa tajba lilek Robert għandu jingħaqad magħna wkoll il-President tal-MFA Norman Darmanin Damajo illi qiegħed fit-triqtu wkoll nirringrazzjah tal-isforz doppju għax illejla għadu ġej minn flight minn Lisbona fejn kien preżenti flimkien mal-President kollha u rappreżentanti tal-assoċjazzjoni kollha membri fil-UEFA li kienu wkoll mistiedna mill-eżekutiv tal-UEFA sabiex jattendu ċelebrazzjoni tal-finali tal-UEFA Champions League li kellna l-birax fl-Lisbona fil-Portugal fejn appuntu rajna r-Real Madrid jerbħu d-desima tagħhom. Dwar il-UEFA Champions League nitkellmu wkoll dwar il-finali fl-aħħar parti tal-programm fl-aħħar 25 minuta meta wkoll intemmu l-analiżi tagħna dwar ix-xena tal-futbol lokali u wkoll illum qed nipprevedilkom minn qabel għandna argument interessanti aħna mlu telefonata dwar l-inċident li nqala iktar kien din il-ġimgħa fil-padiljon ta' Kordin fraħa ġdid fejn kellna inċidenti fil-logħba San Juan kontra Hibernis fis-semifinali fil-fatt il-kampjonat għadu għaddej għad tista' jonqos il-finali fuq ħames logħbiet best out of five, però ġew posposti l-logħbiet tat-tlieta u tal-ġimgħa għandukom iktar dettalji iktar tard għandna wkoll telefonata ma' rappreżentant ta' San Juan Ġeżmod Musu minn hawn ftit tal-ħin ieħor. Nibda mill-ewwel bil-kummenti ta' Robert Gatt dwar il-ħsibijiet tiegħek issa li għadda ftit tal-ħin żgur li għamilt l-analiżi jekk ma l-estejtix ovvjament qiegħed fil-proġett li tiffinalizza l-analiżi tagħna bħala tim tagħna ta' taħt 17-il sena. Is-sodisfazzjon u l-pożittiv li toħroġ minn daw it-tliet logħbiet illi lagħbu dawn iż-żgħażagħ lilhom flimkien f'da s-sentej fil-proġett li bdejt int ma' Soldano. L-iktar ħaġa biex nibdew bil-pożittiv hija li it-tim wera li huwa tim maqgħud, tim li jaf joqgħod fil-ground, tim illi ħadna ħafna esperjenza minnu kemm mhux biss il-plejers li kienu qed jilgħabu fil-grant imma ħafna l-istaff kollu tagħna tekniku dawk li kienu mat-tim u anke dawk li ma kienux direttament involuti fit-tim. Dik hija l-konklużjoni tar-rapport ta' analiżi tiegħek mill-lat globali. Mill-lat globali mbagħad fejn ħammorru bis-superstit li fadlina ġis ovvjament hemm ammont ta' plejers li se terġgħu tibbildjaw fuqhom għall-kwalifikazzjoni ta' Ottubru. F'dan it-tim ukoll wieħed irid isemmi li kellna erba' plejers li huma twieldu sena wara l-oħrajn, jiġifieri dawn il-plejers li labu fit-tournament kienu kollha tan 1997. Jekk tara l-lista tat-timijiet l-oħra mżgur kien hemm tliet plejers oħra mxerdin mat-timijiet kollha li kienu sena iżgħar aħna kellna erba' u kellna wieħed ukoll għad-direttura ta' tan 1999, jiġifieri Berman, jiġifieri kellna ħamsa li kollha kienu qed jilgħabu fit-tim ma kinux reserves daw, jiġifieri kienu qed jieħdu parti fil-logħbiet kważi kollha li jagħmel f'dik l-età jagħmel differenza enormi, sena sena u nof sentej jagħmel differenza enormi. U negattiv x'kien f'dawn it-tliet logħbiet?
Negativ, ma nixtieqx nifhem nipponta fuq negativ imma. Mardu nsemmuh bil-fors. Negativ forsi lajna xi ftit gowls żejda li stajna vetajnihom u forsi anki stajna skurjajna xi żewġ gowls oħra, speċjalment kontra l-Olanda fit-tieni logħba anki fl-ewwel ħaf tal-logħba kontra t-Turkija. Sejn Virus TV għandkom l-istess opinjoni tal-konklużjoni personali tagħkom wara li saddew tit-taljim mid-dal-kampjonat li osservajt li n-nies ukoll baqgħu jitkellmu fuqu għall-linki anke fuq Facebook nies baqgħu jidentifikaw ċertu plejers li ħarġu bl-unuri wkoll b'mod individwali b'dan inti Sejvir u mbagħad ikom l-istifin. Yeah, bla dubju l-organizzazzjoni ta' min ukoll jgħidi la proset ħafna, speċjalment l-MFA u dawk il-nies kollha volontier li ħadu sem. Kien kampjonat mill-isbaħ, wieħed mill-isbaħ kampjonati li qatrajna f'pajjiżna ta' livell daqs ekoli. Players li żgur ħanisimu ħafna iktar fuqhom. Nazzer dan kan kan finali jiena u qed ġifieri qabel u nerġa' ngħidha li naħseb waħda mill-lobiet l-aħjar lobiet li rajt kif intlab il-futbol minn dawn iż-żgħażagħ, naħseb ġieli rajna timijiet tajbin, imma ħafna drabi naraw tim wieħed li jkun qed jilab il-futbol, naraw tim ieħor iktar forsi jibda jilqa' lill-avversarju, però jiena lob tajjeb kemm bil-ballun kif ukoll mingħajr ballun, naħseb kien qed futbol ta' livell għoli ħafna minn dawn iż-żgħażagħ. Żgur kien hemm forsi l-unika diżappunta għalkemm kien hemm in-nies u forsi mhux iktar nies, iktar tfal tan-nesri. Stennejt iktar mill-pubbliku sportiv Malti li jitla' beħġaru biex jara dawn il-lob fejn kien hemm ħafna plejers żgħażagħ li kif diġà qed qatt żgur qatt jagħmlu żgur isem għall-pajjiżhom u narawhom anke jilabu fil-kompetizzjonijiet Ewropew anka fit-tazzi tad-dinja. Naħseb miż-żgħażagħ tagħna kien hemm ħafna pożittiv, kien hemm diversi żgħażagħ li ħallu l-impatt tagħhom. Bla dubju kienu l-hom jippreparaw għal dan it-turnament. Il-grupp ta' Malta tgħid l-iktar wieħed grupp diffiċli anke għalfatt li jidher ċar ukoll li l-ġiex finalisti kienu qed jilagħbu fl-istess grupp ta' Malta kemm tal-Olanda u kif ukoll tal-Ingilterra. Ed ukoll punt li ma semmejniex. Eżattament, ġifieri kien hemm diversi affarijiet pożittivi. U negattiv li nistgħu naraw huwa negattiv biss li semma Robert Gatt? Tal-goals li għajna. Kien hemm xi forsi soft goals, kien hemm xi soft goals li forsi setgħu ġew evitati u kien hemm xi ċansijiet li setgħu ġew sfruttati. Però overall naħseb ħriġna b'rasna mollija b'dawn iż-żgħażagħ, kienu qed jilagħbu issa qed tgħid qbadt il-Maltin u tfajthom fil-quarter final. Ġifieri ġi xi ħaġa kienet vera ta' privileġġ żgur anke għal dawn iż-żgħażagħ għandhom iħossuhom fortunati mhux aħna biss li konna qed narawhom il-viċin imma li lagħbu ma' daw il-plejers daqshekk ta' livell u anke u jiena forsi ngħid ikun hemm il-fortuna u kollha xi sasuħ minnhom li nemmen li ikun hemm ukoll forsi mill-wieħed mill-scouts li kien hawn jiġbed lajn tiegħu forsi naraw diversi minn daw iż-żgħażagħ imorru jilagħbu barra xtut. Stephen, għat-sopport il-konklużjonijiet personali tiegħek huma bħal tan-nies in ġenerali jew ħadd xi punt partikolari minn din l-esperjenza? Ħaġa serata tajba lilek u l-telespettaturi. Jiena naħseb li di għandha tkun talima illi meta l-affarijiet isiru kif għandhom isiru, meta preparazzjoni isir kif għandha tkun, meta jkun hemm investiment kemm ta' risorsi, kemm ta' finanzi, kemm ta' ħin, kemm ta' expertise, kapaċi minn nimmassimizzaw. Aħna f'dal pajjiż il-problema li għandna fl-isport huwa li għandna ħafna limitazzjonijiet, limitazzjoni ta' numru, limitazzjoni ta' faċilitajiet, limitazzjoni ta' nuqqas ta' professjonalità. Imma b'dew il-limitazzjonijiet kollha, jekk inti tipprova timmassimizza dak li għandek, timmassimizza t-talent, timmassimizza r-risorsi, timmassimizza il-faċilitajiet, il-ħin, tista' tieħu ħafna iżjed. Aħna qatt ma pretendejna meta beda dat-turnament jew jekk qatt jarġa' jkun hemm opportunità li jkun hemm turnament bħal da, xi ħadd qatt tippretenda jew ħaseb jew ħolom li t-tim Malti se jikkwalifika għas-semifinali. Ġifieri mhux dak huwa lan, lan huwa li inti timpruvja il-plejers dik hija l-iktar ħaġa importanti għax inti dan huwa proċess ta' improvement ta' plejers biex eventualment huwa development, din il-development tagħhom. U wkoll biex inti il-pubbliku, l-ispettatur, il-poplu Malti jkun gburi bl-atleti tiegħu f'dal każ huma atleti ta' futbol, huma footballers u naħseb li dan wera the way forward. Jiġifieri jiena m'għandix dubju minn issa nagħlem lad-direttur tekniku laqas il-President tal-MFA li this is the way doing it and improving upon it. Dan huwa l-mod kif għandek tagħmilha u timprovja fuqha. Jekk issa wara dat-turnament l-MFA, il-coaches tal-MFA, direttur tekniku jagħmlu passi lura, allura ma jkunux ħaddu t-talima. Jekk bil-kontra li m'għandix dubju jekk ħajsir,
Wieħed jitgħallem l-iżbali, jara s-sar tajb ikompli jibni, naraw performances bħal daw mill-plejers tagħna mbagħad fil-livell iktar għoli under 19, under 21 u fit-tim ta' akbar qudiem. Mela jingħad mal l-President tal-MFA, Norman Darman Demajor, ningrazzjahu kollha dok kif ġej bi-flight kif għadtilkom il-Lisbona fejn kien hemm il-President ukoll tal-assoċjazzjonijiet membri fil-UEFA għall-finali tal-bieraħ tal-UEFA Champions League. Sul President, l-analiżi tiegħek issa li għaddu fit-tagħlim hija l-istess bħal l-analiżi immedjata ta' wara l-aħħar logħba, jew kellek iktar żmien ċans tirrifletti forsi tibda taħseb anki b'mod individwali minn spikka minn ma spikkax jew tibba iktar fuq il-kollettiv. Ta' għandna soddisfazzjon f'ħafna ħinijiet mill-partita daw it-tfal fl-aħħar mill-aħħar. Ekku hekk qed nitkellmu fuq it-tim naħseb u mill-kommenti li ħadd jiena kelli l-fortuna jew l-sfortuna li eżattament kif spiċċat il-logħba. Tlaqt minn Malta. Għala kważi ma kelli xi ċans nitkellem ma' sħabi. Għamilt il-ħsibit personali wahdek, minn għalik ma' ġejt influenza. Għad pieċir ħafna li tqajt ma' ħafna nies f'daw il-jumejn għax kienu ħafna presidenti u bqajt mistaġeb bil-konkurrenza tagħhom li għalkemm ma kienu xaw kollha jafu u semgħu bil-organizzazzjoni. Fuq it-tim għen iġu fuq it-tim. Ħafna kummenti kienu pożittivi ħafna x'raw lit-tim Malti ma qatx. Kif kien mistenni jiddefendi il-tim tagħna kellu naħseb jien shape tajjeb, shape ta' tim li jrid jilgħab il-futbol. U l-fatt li skurjajna żewġ goals mhix faċli biex tiskurja qed inni level meta tilgħab flok internazzjonali, jiġri naħseb il-goals li skurjajna, naħseb ukoll il-mod kif labna, ċ-ċansis li ħloqna, naħseb ta' biex ngħidlek risposta. Mill-biża li kellna x'kellna biża, ħankun onest miegħek, jiena meta dħalna l-din it-tournament u realizzajt li teknikament aħna ħan nilagħbu ma' timijiet kif rajna, ir-riżultati marru kif wieħed jistenna, ħankun onest. Forsi l-erba' gowls fl-aħħar ħaf weġġawna iva tal-aħħar logħba, però ir-riżultat mar kif suppost, però aħna l-pjan tagħna huwa da Sandro, di mhijiex il-pjan tagħna li aħna nħeddu f'dat tournament u nġibu riżultati tajbin. Il-pjan tagħna aħna naħsbu, u dan importanti li nibqgħu fukat fuqu, aħna naħsbu li biex nimprovjaw il-futbol Malti at international level, irid ikollna tfal tagħna, iżjed tfal tagħna jilagħbu barra minn Malta. Għax dawk it-tfal tajbin kemm huma tajbin u għalihuma tajbin u għamlu iżjed illi kien senni magħhom, jekk jibqgħu hawn Malta, fl-opinjoni tiegħi. Ħajġri kif jiġri dejjem fis-sistema tagħna. They get diluted u jispiċċaw. Jew jintilfu. Jintilfu. Għaliex m'għandniex jilagħbu f'livell medjokri. Aħna għandna pjan li f'ħames snin għandna l-kuraġġ li nagħmlu bdejna pjan sentejn ilu. Illi r-riżultat mhux ħanaraw issa, ħanaraw forsi 5-6 snin oħra. L-pjan tagħna wara sa 6 snin oħra jkollna bejn 10 u 15 il-plejers kollha kontrattati u qegħdin jgħixu ħajja professjonali. Illuma salna fistat wara sentejn li għandna diġà erba'. Jiena naħseb illi mhux impossibbli l-pjan tagħna, hekk nibqgħu ninvestu fiż-żgħar. Intuhom l-assistenza kollha kif qed nagħmlu f'taqali, jiena nemmen li nistgħu nieħu dak l-għan. Jekk ikollna 10 to 15 plejers jilgħabu barra minn Malta f'sistema professjonali, jien nemmen awtomatikament in-national team tagħna jimpruvja. Dik hija t-teorija li qed naħu fuq. Robert, tliet snin oħra, il-maġġoranza ta' daw il-plejers ikunu 20 sena. Jiġifieri jew daħlu diġà fl-under 21 jew appikli jitlu. Jagħmel sens illi jibqa soldano, jagħmel sens li jibqgħu il-coaches li hemm dawri miegħu biex nitilgħu wkoll għal dak il-livell tal-under 21. Nsemmilek dan il-punt u d-domanda minħabba li l-istess soldano f'darbtej l-intervistajtu taħjel ukoll li hu li qed jibni għaliex dan hu l-futur tal-under 21 u l-under 21 fejn waslek fl-aħħar mill-aħħar biex tkun parteċipi adapetada fil-Nazzjonal A. Biex tħares il-futur. Huwa diffiċli fil-futbol għax il-futbol tant jinbidel l-istaff tant jinbidel li ma tistax tipproġetta fuq l-istaff tiegħek jew inkella fuq ir-riżorsi li jkollok, però aħna l-objektiv tagħna huwa l-plejers li nimprovjaw il-plejers tagħna. L-iktar ħaġa li naħseb li hija diffiċli għalina huma jekk dawk il-plejers li ma jagħmlu ma jkunux qegħdin barra u jibqgħu Malta. Kif ħajbqgħu jimprovjaw, kif se niħħendiljawhom aħna u Malta? Lum huma l-plejers li ġejjin warahom ta' jetajiet iżgħar? Lum huma l-plejers li hemm ta' sena qabel daw li labu ta' jiġifieri plejers ta' 96 u 95 illi biex aħna nimprovjawhom. U aħna ma' dan it-tim ta' 97 u ta' 98 nista' ngħid li ħdimna
Daqskem jaħdmu timijiet ta' barra professional, ġifieri tal-lajna leverage sijat tal-lob ta' training fil-ġimgħa għal 10 sijat u nofs 11 sija illi kienet xi ħaġa straordinarja. Kenna kooperazzjoni kbira mill-nurseries tagħna mill-clubs fejn ħallewna l-plejers għad-dispożizzjoni tagħna. Għadu d-deċiżjoni tagħkom li ma jilabuhomx fil-kampjonati? Għadu maħew, kol ġifieri kenna ħafna, kenna il-ġenituri ta' tfal illi jgħinuna ħafna, kenna staff illi anke. U ma jgħegrux ma tinti ma tħallihomx jitlejraw il-friendlies u training. Kooperaw miegħek wkoll. Kooperaw ħafna. Għax darba ma ħallejthom. Sentej, għat maħallietom jitlu jaraw il-training session. Il-parents, le, jas training session, si si il-friendless mistaw xeraw il-friendless. U kan zuku, kan zuku. Pero, you made history. You made history. Xabel kien hemm il-leeway l-indaħlu. Le, ma. Għanti za made disciplina. Hemm area, f-safej jistaw jitlu għamilna area, sam, bieda bil-injam, speċi, semmek jistaw jitlu ma iktar le. Parents għandhom rol importanti, u nifraħlu Robert illi jikopra maħħom u jikellimhom għax importanti, pero għandhom rol importanti. Però du jifmu kol, huma sa fej jistgħu jaslu. Hemm linja li ma tistax taqsamha. Vera. Mhux teoretika biss, hija fiżika. Kumment ta' sejfer u inxandru l-kumment li tagħmlu l-fassar. Se semmejt u naħseb għax ġibdu lek l-attenzjoni, naħseb dik hija waħda mill-ikbar problemi aħna, il-ġenituri naf li jagħmlu s-sagrifiċċju. Kulħadd ikun irid jara l-itfal tagħhom. Però anzi naħseb pjuttost li tawhom ħafna li tawhom linja li jaraw it-tfal tagħhom barra qas tidħol tarhom, tmur tarhom flobit kompetittivi f'tournaments u naħseb biex naqbeż fuq ħaġa oħra biex inkompli. Ma dik waħda mill-problema għax għal ħafna f'sit żejjed xi kultant li nagħtu l daw iż-żagħżagħ tagħna, żagħżagħ talent kbir li nara jien li għandna talent daqskemm skużawni, daqskemm għandhom il-barranin, però naħseb meta mbagħad niġu biex nagħmlu l-qabża biex immorru biex nibatuhom barra l dawn iż-żagħżagħ, ħafna drabi peress li għandna kulturi differenti dik li jsibu diffiċli, jmorru jgħixu barra hemmhekk waħedhom. Jiena nammira plejer bħal Andrex Kembri, vorjem diversi plejers, imma Andrex Kembri naf li jagħmel diversi sagrifiċċji biex wasal fejn wasal, tit tagħmel is-sagrifiċċji, l-futbol mhix biex taraħsab bih meta tkun fuq on the field of play u l-affarijiet jibdu ġejjin tajbin, imma s-sagrifiċċji li tagħmel minn qabel u naħseb daw iż-żagħżagħ li rajna li hemm diversi żagħżagħ li huma interessanti, però rridu jkunu jafu biex jeslu sat-top u jagħmlu ma' daw il-plejers jidhom diversi sagrifiċċji, speċjalment jekk iridu jmorru jilabu barra u l-bot mill-ġenituri tagħhom. Mela, il-kumment li tagħna Bjorn Vassallo fuq il-final ukoll ta' tournament mal-mikrofon ta' kontrattak. Bjorn, għadda kollox, naturalment il-rizultat issa rebħa l-Ingilterra, però fuq kollox l-organizzazzjoni kemm inti sodisfatt ovvjament b'dak kollu li għamiltu matul dawn il-ġimgħat. Iva, naħseb li lejla nġabar dak kollu li rnexxinna nagħmlu matul dawn l-aħħar kif qed inti ġimgħat. Minn lat ta' futbol lejla l-finali kienet logħba sabiħa ħafna, bejn żewġ timijiet tajbin ħafna, potenzjal kbir f'dawn iż-żagħżagħ li rajna lejla, iżda kif dawk it-timijiet li kienu eliminati qabel fost tim nazzjonali tagħna, li rajna affarijiet pożittivi wkoll. U naħseb li kollok organizzazzjoni bħal di li kollox ikun pożittiv u li għalina kienet sfida kbira, iżda naħseb li finalment ħriġna b'riklam tajjeb għal pajjiżna, riklam tajjeb għal MFA u viżibilità kbira fil-futbol lokali. Biex nirringrazzja l-daw kollha li ħadmu viċin tagħna tul dawn il-tliet ġimgħat ta' futbol u m'hemmx dubju li ħriġna bl-aħjar u nuri wkoll mal-UEFA għaliex il-President tal-UEFA Michel Platini issa x'in kont l-ajruport miegħu flok kien mal-President tagħna Norman Dermin Demajo kien veru sodisfatt dak li rnexxinna nagħmlu Malta. L-aħħar kumment forsi noħorġu b'aħbar ukoll il-lejla, ovvjament is-suċċess raħ kulħadd anke dilettanti anke aħna l-ġurnalisti mhux inqas intom. Ix-xnijat diġà qed jiġru li possibilment wara da suċċess jew Kampjonat Ewropew tal-Under 19, jew Super Cup Taljana, kollha smajthom il-lejla, jew inkella Super Cup Ewropea, possibilment li fis-snin li ġejjin narawhom Malta. Jista' jkun iva, nkomplu naħdmu biex ovvjament inġibu avvenimenti importanti, għandna d-domestiku illi ovvjament irridu dejjem nippruvaw niżviluppaw aktar, però fuq lat internazzjonali wkoll apparti li Malti issa ħatibda f'Settembru Kampjonat Euro 2016 u kif kulħadd jaf ukoll huwa grupp sabiħa x'hemm l-Italja wkoll magħna, hemm avvenimenti oħra one-offs fosthom uħud illi semmejt inti li jista' jkunu kienu qed naħdmu fuqhom, u hemm avvenimenti oħra wkoll li huma aktar amministrattivi mhux futbol milgħub illi l-UEFA naħseb ħadd tfajnija fuq Malta wkoll. U fix-xhur li ġejja jista' jkun illi kollna iktar avvenimenti minn dan it-tip. Mela Robert, b'mod immedjat, x'se jiġri issa b'dawn il-żgħażagħ li qabżu l-Under 17, x'se jsir minnhom? Fejn jiġu plejsjat issa? Le, issa
Law daw li huma ta' 1997 ħanajdu hekk daw nissa l-aħjar elementi li għandna ħajmorru mill-ewwel f'jilagħbu fl-under 19. Il-lavori jkunu sena sena u nofs. Jien meta tgħid l-aħjar elementi hemm min mhux se jissejjaħ issa mal-under 19. Sejkunna xi mbagħad fl-under 19 aħna għandna elementi li huma aħjar milli minn daw it-tfal, però żgur illi l-aqwa talent li għandna f'dan it-tim ħajkun fl-under 19. Mbagħad għandna l-ħamsa l-oħra li huma ta' 1990 jgħid dawk li ħajmorru immedjatament mat-tim tal-under 17 li f'Ottubru ħajjilab il-qualifications li ħajsiru fis-Serbja. Mal-Olanda Serbja u. Jiġifieri tista' tgħid kważi l-parti l-kbira jien ngħidu minn skwadra ta' 23 li kellna għandna 12-13 li jsibu li ħajibqgħu jieħdu sehem fit-timijiet tagħna it-timijiet tal-jus tagħna. Sejfjel, il-lop li labu l-Maltin, dil-famuża skema li nistennew nagħqu l-ispazji, tliet lobiet kienet fotokopja tal-lobiet anke fil-goal kicks tal-avversarji nintefgħu side biex żgur ma jħarbunniex. Labu, meta setaw u sibna x-xibka wkoll l-avversarja. Oġbitek il-game plan ta' Soldano? Inti l-rajtu mkoll anki qabel il-tournament daw il-dattim. Kulħadd ikollu l-pjanti fil-Frentis. Ikollu l-pjanti għaw, meta b'tiġi biex tikkonkludi naħseb fl-aħħar mill-aħħar, kien ta' sodisfazzjon mhux biss għal Soldano, kif qalu diversi drabi anke wara l-kommenti ma kan ħallin għall-Maltina x'qed nitkellmu kollha pożittiv fuq dawn iż-żgħażagħ. Ovvjament kif qal ukoll tajjeb il-President Sur Darman Demajo minn dan il-lob rajna ħafna fejn soltuna t-tim Malti naraw ħafna jiddefendi u jagħlaq iktar l-ispazji biss u jkun moħħu iktar biex jipprova jillimita l-ispazji l-avversarji rajna t-tim Malti fuq fażi offensiva fej krejar diversi chances, futbol mill-għaw tajjeb ukoll kien hemm players interessanti ukoll li għalkemm kellhom xi solo runs u għamlu xi affarijiet tekniċi tajbin, però deru li qed jalabu bħala tim, jalqu l-ispazji sew ħafna, forsi tant ħafna drabi forsi wieħed minn nuqqas li rajt jien iktar fid-difiża. Fid-difiża rajt li forsi xi kultant kienet ikun hemm xi daqsxejn spazji żejda li setgħu ġew evitati, però dana bla dubju dan il-livell ta' players hemmhekk kien hemm livell ta' players għoljin ħafna. Konna qed ngħidu kemm il-darba fuq il-fażi offensiva, però naħseb fl-aħħar mill-aħħar ta' minn ukoll jagħti proset ukoll il-dawn iż-żgħażagħ li ħafna drabi naraw it-tim ta' nazzjonali dejjem jiddefendi però kellhom il-kuraġġ ukoll u b'ċertu lob tajjeb li jittantaw xortihom biex u anke skorjajna. Mela, opinjoni ma' nsif nazzoppardi inti kollok fit-tim tiegħek, plejer jew tnejn minn daw li kienu fil-tim nazzjonali ta' 17-il sena, qed tiħċans fil-Premier jew tibża li taħarqu. F'termini reali, Aiden Friġġieri, dan numru 7 li tant lab tajjeb mhux issemma x'lab tajjeb u rajnih kollega m'aħna. Da fil-Premier għandu jingħata ftit iktar ħin biex juri t-talenti tiegħu jew bl-argument bil-kontrargument ta' Robert għaw Malta u Malta ħnibqgħu. First preference kun orajt barra, mek ħajbqgħu Malta dan. Hi lepet fil-Premier minn kejli għandu 17-il sena. Anki barra minn Malta jkun hemm plejers ta' 17-il sena li jilagħbu. Naħseb jiena għandna nuqqas kbir ta' kuraġġ fil-futbol tagħna. Lesti li nġibu plejer minn South America biex jilgħab. Akkost li ma nieħdux il-daka issa ma jfissirx li jkollok 32 logħba u jkollok 4 logħbiet 5 logħbiet ta' trofi u jkollok il-friendlies u jkollok u titilabu bil-fors kull logħba u dal-plejer forsi vera taħar u forsi jrid jilgħab fl-under 19 u hekk ġifier trid tamministraħ. Imma tamministraħ għal ġittija mhux għal biża tiegħek, jekk ħanibqgħu bil-biża. Bin-nuqqas ta' kuraġġ jiena ħan semmi plejer, mhux qed ngħid li wieħed mill-iktar coaches kuraġġjużi li għawġol futbol Malti ta', imma Mark Sherry ta' 17-il sena lab first 11 ma slima miħaj bla problemi ta' xej. U ġifiri kien hemm plejers. Ma kien nifsut id-dabut ta' maslima u kol. Ġifiri imma qed issowri kollha kemm aħna l-coaches tanti rari di l-biċċa xogħol li nispiċċaw ma ħniex qed ninċentivaw biżejjed il-daw il-plejers li jistgħu jaslu jekk għandhom it-talent. U rew, ħanajdu l-verità, daw vera tilabu ma' plejers tal-età tagħhom, imma fiżikament qed jilagħbu ma' plejers li uħut minnhom diġà żviluppati jishom ir-riġiel. Teknikament tal-livell iktar minn plejers tal-Premier tagħna, ġifieri dej stood up ma' daw, m'għandix dubju li dej kien stand up ma' plejer tal-Premier normal ta' futbol Malti. Għandek il-Gulla Jmir u lill-Grek labu regolari fil-kampjonat tal-ewwel diviżjoni ma' Hamrun ma' St Andrews rispettivament, in-numru 8 u n-numru 5 rispettivament. Tajjeb imma mhux l-ewwel livell tal-futbol tagħna. Inti kont kuntent li daw qed jilagħbu f'dak il-livell bil-biża f'moħħok berren tal-famuż injuries li sallar iżgħat. Allar so taħseb li. Anke fit-training jista' jweġġa' fl-. Għandna l-importanti li. Ma tinsax ma dam ħallhom jilagħbu mbagħad fil-kampjonat ta' 17-il sena. Ma dak kien każ ieħor għax jekk aħna minni li ma jistgħux jilagħbu fil-kampjonat tal-under 19 għaliex inkella kien jibda jkollhom żewġ logħbiet f'ġimgħa
jibdaw ikollu, aħna kanna training ta' daw it-tfal it-tnejn, l-erba' u l-ħamis. Jekk jibdew jilabunna l-ħamis u l-ġimgħa jibdew ma jiġux il-ħamis it-training u l-erba'. Ġifieri dik kien il-każ kollu mhux biex ma jilabux fl-under 19. Under 19 f'under 17 kienu jilabu. Ġifieri għax dawn għal għandhom level biex jilabu faċilment fl-under 19. Però maħna wkoll għamilna fl-aħħar, għamilna fl-aħħar xahrejn, għamilna friendlies ma' timijiet adulti, ġifieri ta' First Division, u konna wasalna biex nippruvaw nagħmlu xi logħba oħra mal-Premier, ma kenniex iżjażmin għax kif wasal it-tournament. Naħseb fuq l-etajiet illi fil-futbol m'hemmx età. Sa jkollok 40 sena tkun tajjeb biex tilgħab, sa jkollok 17 tkun tajjeb biex tilgħab. F'daw l-etajiet ukoll qed ikollek daqsxejn fortuna x'hekk ikollek jinnaf plejer li lab ċentrali u għandu tnejn tajbin ċentrali l dak it-tim ikun diffiċli għal jew kollek goalkeeper illi jkun tajjeb għadu żgħir per għandek goalkeeper stabilit ikun diffiċli. Jiġifieri hemm ċert element ta' fortuna u koraġġ u aħna anke meta jemm konna mal-ħibs naħseb minn tal-inqas kellna 12 players li labu ta' 16 sena waslu kważi il-maġġor parti kollha fin-national team. Jiġifieri fil-futbol m'hemmx etajiet, fil-futbol hemm il-ċans li tiġi tieħdu anke tkun daqsxejn fortunat ukoll. Nor mhix taqsim mistaqsim daqsxejn dwar updates ta' kuntratti. Naf li kien hemm il-kuntratt ovvjament ġdid ta' Ray Farrugia, Zazu Farrugia bħala assistant coach, però tiegħek daqsxejn updates il-kuntratti tal-coaches preżenti fosthom ovvjament ta' Soldano. X'tib ta' kuntratt għandu meta jiskadi? U no il-terna naf li out of contract u koll jekk mista jiżballu kol anki il-goalkeeper skor. Ma nista' ma niftakarx il-kuntratti. Hemm tal-pjan li ġeddin Soldano jgħid li ġi ukoll extended for a few months. M'hemmx terremoti ta' qali, għandna mixjin smoothly on a long term. Kont kulħadd jaffejnu, kulħadd kontent blejnu, kien hemm xi ċeqliq żgħir li dejjem jagħmlu Robert għax ikun hemm bżonn, imma on the whole ta' qali naħseb bħala Technical Center ħajbqa' mixi f'dak li hu għandna l-programm tagħna kif qal Robert għandna l-importanti issa 98. L-iskop oriġinali kien li tfal ta' 98 jieħdu parti f'di. Di l-under 17 ġiet out of the blue biex ngħidu, fil-fatt ġiet bil-97. Jiġifieri aħna l-pjan tagħna dejjem kien illi għal-Oktober li ġej, it-tfal tagħna ta' 98 li jiena sentejn naħdmu fuqhom, jmorru għal dan it-tournament kważi bl-aħjar preparazzjoni li nistgħu nagħtuhom bħala National Team u l-isperanza tagħna hi illi f'dak it-tournament fejn dejjem ikun hemm ħafna scouts, ħajkun hemm tfal tagħna li ħajjiġu eżebiti biex ngħidlek f'tournament tal-UEFA u aħna nemmnu li hemm players tajbin semmejtu lil Leiden li fl-opinjoni tiegħi diġà he caught the eye of some scouts, hemm Gullajmir sem ma' St. Andrews, Kieran Walker wkoll lab ma' St. Andrews. Fl-opinjoni tiegħi if you're good enough. U daw it-tfal kollha jistgħu. Issa trid coach kif qal Stephen li għandu l-gazz li jtih ċans ta' tifel. Il-talent qiegħed hemm, għadhom żgħar vera, però fl-opinjoni tiegħi labna friendlies ma' timijiet kbar, labna ma' xewkija wkoll, il-Champions Tawdex, u kollha labu lobiet fejn they kept their own. Et par. Aħna dak li nistgħu. Però fuq din ta' Soldano jiena tinkwetani, ġeddittulu jew għamilt renewal għal ftit xhur. Għaliex imma hemm xi ħaġa ġifieri hemm xi ħaġa pendenti, bil-fors ma tagħmelx renewal għal xhur. Aħna ngħidlek aħna Soldano dejjem kien kontrattat biex il-kontratt jew jispiċċa mat-tournament tal-98 li se jissa f'Oktober, jidhir li hemm kienet. Jew kienet ftit qabel imma mbagħad it-tournament ġi f'Oktober ta' dis-sena. F'Oktober mhux ħin li titterminna kontratt ta' xi ħadd hux hekk għax inti coach tiegħu. Jiġifieri Soldano għandna relazzjoni tajba ħafna miegħu, però ovvjament jiena ma rridx l-idea li ta' qali tiġi u tibqa' hemmhekk ċens perpetwi. Jiena nħobb ukoll. Jiena da il-kontrargument mhux allura ħadd titilfu bħal dan jekk inti m'intix. Jiena m'inhiex qed ngħidlek li m'għandix kontratt jaħ fit-tul għax inti ilek tajt li dan huwa proġett kbir fit-tul ma tistax ħaġa sentejn ma tistax ħaġa tliet. Il-proġett ma jinvolvix biss il-Soldano bħala coach. Ara kemm faħħartu inti wara kemm għamiltu l-iktar persuna importanti f'dal proġett. Mhux ħadd ma qallek li mhux ħajbqa'. Jiena kont nippretendi illi wara sodisfazzjon toffrulu kontratt attraenti wkoll. Mhux attraenti finanzjarju ta' President tal-MFA. Isma' inti jiena niġi nindaħallek xogħlok. Daqstant ma tistax tindaħalli x'tibdu domandi nagħmel. Jiena qiegħed tawwek. Jiena qiegħed tawwek nirrappreżenta l-poplu tal-istaxi. Ma taqskemi preżentu politi.
Fuq parit tal-Technical Center. Rispondi. Ġeddedna il-kontratt li derilna li kellna nġeddu. Għal-periodu li ma niftaħx mela. Għajdli għalfejn, għajdli għalfejn, Robert. Mela. L-għonet kħalissa din jena għetni review għal-kontratti kolla tal-Coaches tagħna. Wara li kun inkonsultajt ma l-administration, ma l-president u ma Bjorn, ġifiri, mbagħad nagħmel l-arrangement tiegħi mal-coaches. Però fil-futbol tant hemm evolution il-ħin kollu għaddejja, tant hemm xi ħadd qed jagħmel xi ħaġa ġdida illi fil-futbol trid idejja ġodda. Imma minlum sa sena oħra ma nistgħux ngħidu isma'. Dak li hu tajjeb illum ħibqa' tajjeb sena oħra, il-futbol il-ħin kollu qed jinbidel, il-ħin kollu